B'investiment ta' 400,000 euro mill-Fond għall-ippjanar tal-iżvilupp tal-Awtorità tal-Ippjanar għaddej xogħol ta' restawr fuq il-makkinarju tal-mitna tar-Rieħ tal-Aqba fin-Naxxar. Din il-mitna li hija waħda mill-eqdem u l-akbar imtieħen f'Malta se tkun qed terġa' tieħu l-ħajja għax filwaqt li se terġa' tibda taħdem kif kienet qabel se sservi wkoll bħala ċentru kulturali fil-komunità u attrazzjoni turistika. Iċ-Chairman Eżekuttiv tal-Awtorità tal-Ippjanar Oliver Magro qal li l-Awtorità qed tiffinanzja dan il-proġett kulturali li permezz tiegħu din se tiggwida lil ġenerazzjonijiet futuri. Investiment totali ta' 400,000 euro fejn bis-saħħa tagħhom ġiet restawrata l-mitħna ġewwa n-Naxxar kif ukoll rikostruzzjoni tal-makkinarju tal-luħ tal-istess mitna. Żar dawn ix-xogħlijiet ukoll il-Ministru responsabbli mill-Ippjanar Stefan Zrinzo Azzopardi huwa qal li x-xogħol ta' restawr li għaddej fuq dan il-proġett hija turija ċara tal-impenn tal-Awtorità tal-Ippjanar li taħdem favur il-konservazzjoni tal-Wirt Malti. Dan huwa proġett f'kollaborazzjoni bejn l-Awtorità tal-Ippjanar u l-Kunsill Lokali tan-Naxxar illi ta' riżultati mill-isbaħ, riżultati li taw ħajja ġdida lil din il-mitħna li hija ikonika f'dan il-lokal.